il-Magħmudija tal-Mulej. Nilqakom għal din il-Quddiesa mill-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun, immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Jikkonċelebra l-Arċipriet tal-Parroċċja taż-Żejtun Dun Nikola Spaċ. Waqt il-Quddiesa tal-lum, membri tal-Azzjoni Kattolika se jġeddu l-weda tat-tesserament. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nixtieq insellem lil kull min qiegħed isegwina u anke lil poplu taż-Żejtun li nġabaraw f'din il-Knisja antikament iddedikata lil Santa Katerina bħalma jixet anke l-kwadru titolari maħla nafuha wkoll bħala l-Knisja ta' San Girgor. Din il-Knisja antika kienet il-parroċċa fiż-Żejtun mill-1436 sal-1720 meta mbagħad ġiet inawgurata u bdiet tintuża l-Knisja parrokjali li qed nużaw illum. Jiena nixtieq insellem lill-Arċipriet, Għażiż Arċipriet, nixtieq nirringrazzjak talli qed tilqana lill-Knisja antika u sabiħa u anke lil Monsinjur Franz Abdilla, l-assistent ekklesjastiku tal-Azzjoni Kattolika Maltija. Illum wara l-omelija jkun hemm it-tesserament, persuna se tilqa propju il-barka tal-isqof fuq il-membri ġodda u l-membri kollha tal-Azzjoni Kattolika. Illum qegħdin nagħlqu l-istaġun tal-Milied billi nċelebraw il-festa tal-Magħmudija tal-Mulej. Kellu 30 sena meta telaq il-lommu minn Nażaret u beda il-missjoni tiegħu ta' 3 snin li mill-Ġordan, mix-xmara Ġordan waslitu sa fuq il-għoda tas-salib u il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Il-Mulej jidħol fil-ħajja tagħna bit-taħwit kollha li jista' jkun fiha bl-inkwiet li jkollna bid-djufija tagħna u bid-nubiet tagħna u jerfana l-fuq. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u nitolbuh li aħna nitilgħu miegħu mixmara minn dan il-wied ta' dmugħ u nsibu fih il-paċi u s-sliem tagħna. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li rġajt taħtinna triq tas-sema, Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-Għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox meta Kristu tgħammed fi xmara Ġordan, l-Ispirtu Santu niżel fuqu u int bleħen setani għarraftna li hu ibnek il-Aziz. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu twelid ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Hekk jgħid il-mulej, intom li bikom laċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew, ixtru u kulu b'xejn. Inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxak bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex isseħħu l-favuri imweda lil David. Ara, jiena qedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Il-ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk, minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-Quddiesa Iżrael, għax lilek żejjem bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu qrib, ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin fehmitu. Ħajjerġa' lura għand il-mulej u jħenna għalih, għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-fehmiet tiegħi mhumiex fehmietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom. Oraklu tal-mulej, għax daqskemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-fehmiet tiegħi mill-fehmiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-siet jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija il-min jiżra il-ħobs il-min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Flimkien Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama ma jkollix imniex nibża, għax qawwieti u għanieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Flimkien kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bla mejjel tiegħu, xandru li jismu huwa floli. Flimkien għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tagħmmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-Quddies ta' Iżrael. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Ħuti, kull min jemmel li Ġesu l-Messija u mwieled minn Alla, u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Min dan nafu li nħobbu l-uliet Alla meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal,
Għax kull min mwieled minn Alla jgħeleb lid-dinja. Din jirrebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax min hu dak li jgħeleb lid-dinja, jekk mhux min jemmen li Ġesu u l-Iben ta' Alla. Dan hu dak li ġib l-ilma quddiem Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma quddiem. U l-Ispirtu hu li jixed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma quddiem u tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu, il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wifqa. Ġwanni ra lil Ġesu riesaq leh u qal: Araw il-ħarruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni l-Battista kien ixandar u jgħid: ġej warajja min waqwa minni li jien ma jisħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħolli l-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien ammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. U ġara li f'dawk il-jiem ġie Ġesu minn Nażaret tal-Galilija u tammet minn Ġwanni fil-Ġordan. U minnu fih u tiela mill-ilma ras mewwiet jinfetħu u l-Ispirtu bħal ħamiema nieżel fuqu. U mis-mewwiet instama' leħen: Inti ibni l-Għażiż, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jibda b'kelma qawwija ta' Ġwanni il-Battista: ġej warajja min hu aqwa minni. Jien ammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. Ejjew nifhmu l-ewwel nett xi tfisser il-kelma ma'mudija. Bil-Griek li bih inkiteb il-Vanġelu hemm il-kelma baptizzo, li tfisser li tgħaddas xi ħaġa jew lil xi ħadd. Bil-Ingliż nużaw l-espressjoni full immersion. Inti tmur x'imkien biex titgħallem lingwa u tipprova titkellem biss b'dik il-lingwa, jkollok esperjenza ta' full immersion. Todos f'ambjent. Aħna imdorjin fis-sajf nagħmlu din l-esperjenza sabiħa fil-baħar sabiħ li jdawwar il-dawl il-gżejjer eżiż. Li tagħmmet huwa li tgħaddas il xi ħadd u dan ix-xi ħadd allura li m'għammet ikun propju imdawwar bl-element tal-ilma, bl-element li fih jitgħammet. San Ġwanni il-Battista jagħmel differenza bejn dak li qed joffriju il-ma'mudija fl-ilma, l-element li jnaddaf imma wkoll li jeqret, u dak li qed joffri Ġesu min ġej warah li waqwa minnu, il-ma'mudija bl-Ispirtu Santu. Ġesu jinawgura
il-missjoni tiegħu ta' Messija billi jażel li jitgħammed fl-ilma minn Ġwanni fil-Ġordan. Il-magħmudija li kienet joffri Ġwanni kienet magħmudija ta' ndiema li inti tmur għandu kont qiegħed tiddikjara u tammetti li għandek bżonn l-indiema, għandek bżonn li inti il-mulej jaħfirlek għax inti midneb u dajjef. Ġesu jiddeċiedi li jagħmel dan il-pass. Jidħol fl-ilma tal-Ġordan u jissieħeb magħna fil-kundizzjoni tagħna ta' djufija, ta' bżonn kbir ta' maħfra ta' Alla, ta' midinbin li aħna. U li hu l-innoċenti jissieħeb magħna. Isir tassew wieħed minna. Bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Imma fl-ilma tal-Ġordan jitabba bid-dnub tagħna. Jidabba bil-mart tagħna, bid-djufija tagħna. U meta jitla mill-ilma, aħna nilmħu il-ħajja ta' mħabba li hu Alla. Ismewiet jinfetħu, l-ispirtu bħal ħamiema jinżel fuq Ġesu u mismewiet jinstema' leħen. Inti ibni il-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Min jista' jsejjaħ Ġesu iben jekk mhux għax hu missier? L-Evanġelju ma jgħidilniex li jinstema' leħen il-missier, imma aħna nifhmu li leħen il-missier għax il-kelma li jgħid fuq Ġesu huwa inti ibni. Il-missier biss jista' jgħid inti ibni lill-ibnu. U għalhekk f'dan il-mument meta Ġesu joħroġ mill-ilma, aħna għandna din il-grazzja kbira li nisimgħu leħen il-missier u nafu li l-Ispirtu Santu forma ta' ħamiema qiegħed jidlek bl-ispirtu tal-ferħ u tal-grazzja lill-liben li hu Ġesu. Il-magħmudija tal-mulej kienet dejjem meqjusa mill-Knisja, mill-komunità Nisranija bħala il-bidu tal-missjoni pubblika ta' Ġesu li damet 3 snin u li fiha mhux biss il-mulej jindika min hu ibnu l-Aziz, imma jiddikjara li fl-ubbidjenza tal-iben li jitabba bil-mart bid-dnubiet tagħna qed isib l-għaxqa tiegħu. Dan il-kliem il-missier jirrepetih fuq il-Muntanja Tabor fil-misteru tat-Trasfigurazzjoni li aħna niċċelebraw fis-6 ta' Awwissu ta' kull sena, imma wkoll huwa il-kliem li jiġi konfermat fil-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. U jinżel fi xmara Ġordan, Ġesu diġà qiegħed jibda l-ikbar magħmudija tiegħu, il-magħmudija ta' tbatija. Minnhom jgħid hemm magħmudija li rrid nitgħammed fiha u kemm nixtieq li dalwaqt tasal. Ġesu fuq is-salib jagħmel l-esperjenza ta' full immersion tal-magħmudija fit-tbatija. U li kien ħafuq id-tbatijiet tagħna fil-misteru tal-magħmudija tiegħu fil-Ġordan fuq is-salib bl-ubbidjenza lejn il-missier, f'ġismu stess jilqa' id-tbatija u l-martana bħalma jgħid il-profeta Iżajja. Da xi jfisser għalina, aħna llum se nġeddu l-wedid tal-magħmudija tagħna, aħna wkoll bil-ħnina tal-mulej aħna maħmdin fih il-magħmudija li jagħtina
għalkemm tuża s-sinjal tal-ilma hija magħmudija fl-Ispirtu Santu. U jerfana bid-djufija tagħna. Ixebba il-ġuħ u jtaffi l-għaġġ tagħna. Kemm huma qawwija il-kliem tal-profeta Iżajija li smajna illum. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel fin. X'inhija din l-istedina tal-mulej? Li aħna fih insibu is-sens tal-eżistenza u tal-ħajja tagħna. Li nħallu l-mulej li refa' fuqu il-mart u d-nubiet tagħna jifdina, jeħlisna u jurina li Alla huwa mħabba. Kemm induru u niġru isna ċippitatu wara dak li ma jagħtinix tassew xeba u ferħ u għena. Illum il-mulej jgħidilna isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel fin. Illum li qed niċċelebraw il-festa tal-magħmudija tal-mulej, ejjew bħala nsara nġeddu l-wediet li għamilna fil-magħmudija. Tiġdu li dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' Wlied Alla, iva niċħad. Tiġdu lil qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom, iva niċħad. Tiġdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub, iva niċħad. U jew issa nistqarru il-fidi tagħna. Temnu indhom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu waħdini u sidna, li twieled minn Marija Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier, iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem, iva nemmen. U Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna, jaħarisna bil-grazzja tiegħu Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nirringrazzjawk tal-li jogħġbok issejħilna flimkien bħala nsara. Nirringrazzjawk tal-li żrajt fina l-imħabba lejn il-ħajja li hi mimlija sbuħija, imma wkoll b'mumenti diffiċli u kultant ta' dbatija. Il-ħajja tkun esperjenza sabiħa
jekk naħdmu biex narfu l-preżenza tiegħek ta' Missier. Il-kelma tiegħek iddawlilna ħajjitna u turina illi inti tmexxina lejn il-ħajja sabiħa ta' paċi u ġustizzja. L-impenn u l-ħajja tagħna fl-azzjoni Kattolika huma ta' għajnuna biex niskopru dan kollu. L-impenn tagħna fl-azzjoni Kattolika ifisser li nwieġbu għas-sejħa tal-Mulej, Missier tagħna, biex permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu nimxu wara Ġesu u nimxu fil-komunità nisranija, bħarsa ta' mħabba lejn id-dinja li ngħixu fiha. L-impenn tagħna fl-azzjoni Kattolika ifisser li naħdmu biex nagħtu l-aħjar fil-gruppi li niltaqgħu fihom u tal-formazzjoni li fiha jgħinuna nikbru. B'hekk l-għaqda tagħna tkun mezz li bih ħafna aktar persuni jiltaqgħu mal-Mulej. L-impenn tagħna fl-azzjoni Kattolika ifisser li nwasslu l-messaġġ li l-Knisja hi magħmula minn ħafna persuni, kulħadd skont l-istat u l-kapaċitajiet tiegħu. Il-Knisja ilhom u l-familja tagħna. Hi wkoll id-dar fejn nitalmu nkunu ċittadini responsabbli fid-dinja. L-impenn tagħna fl-azzjoni Kattolika jenna biex inkunu xhieda koraġġużi tal-Evanġelu kull fejn ngħixu. L-iskola, ix-xogħol, fil-familja, aħna għaddejn fit-triq, meta nużaw il-mezzi soċjali u fil-ħin liberu tagħna. Inwedu li nkunu dejjem leali lejn l-għaqda tagħna, kif ukoll li nħarsu r-regolamenti tal-għaqda tagħna u tal-Knisja Kattolika, skont ix-xewqat tal-Quddiesija tiegħu il-Papa u tal-Arċisqof tagħna, mogħtija lilna mill-Ispirtu Santu biex imexxuna bħala raj u missier tagħna. Aħna rridu nimpenjaw ruħna fl-azzjoni Kattolika biex inkomplu nikbru fir-relazzjoni tagħna mal-Alla l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu biex inwettqu l-missjoni li jafdalna permezz ta' ħidmiet, proġetti u ħolm fi ħdan komunità nisranija. Narfu b'umiltà l-limiti u l-fraġilità tagħna. Ejna biex nibqgħu fidili lejn l-impenn li qed nidħlu għalih, speċjalment fil-momenti diffiċli u fejn inkunu qed naqtaw qalbna. Marija Ġesu u omna l-koll kun magħna u itlob għalina matul din it-triq biex narfu nimitaw il-mod kif int imxejt wara Ġesu. Amen. Missier ħanin int li bat lill-ibnek Ġesu biex terġa' taqadna miegħek u ma' xulxin u tagħtina d-doni tal-Ispirtu Santu biex il-poplu tiegħek ikun sinjal u mezz ta' mħabba li attenta l kulħadd u li ma tejjix. Birek lil dawn ħbiebna msieħba fl-azzjoni Kattolika biex din il-weda juru l-impenn tagħhom ta' ħajjithom għas-servizz tal-Knisja tiegħek. Ħalli f'dawn il-mument ta' grazzja jkunu xhieda tal-ħajja ġdida li tiġi milli ngħixu l-Evanġelju u biex jikkollaboraw fil-bini ta' komunità nisranija li turi l-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew nitolbu talba ħerqana din il-Knisja antika u għażiża li l-isqof iżur kull sena f'pellegrinaġġ wara l-Għajds f'jum San Girgor biex il-Mulej jeħlisna minn din il-pandemija. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Girgor u ta' Santa Katerina Verġni u Martri. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex il-Mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal kull min iħossu mtaqqal bil-mart, bid-djufija tiegħu, bid-dnubiet tiegħu, biex ma jinsa qatt kemm hu ħanin il-Mulej, kemm jgħader u jaħfer. Nitolbu għalina l-koll li tant għandna qaċ għall-lena, għall-paċi, għas-saħħa, għat-tjubija, biex nifhmu l-Mulej huwa l-uniku li kapaċi jissodisfa dan l-għaġġ u dan il-ġuħ. Nitolbu. Ilqa' Mulej it-talb tagħna
u għatina dak kollu li għanna bżon fil-ruħ u fil-ġisem bi Kristu sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Ilqamu lej dawn id-donni li aħna qegħdin nofrulek bratti l-ħajr tal-li wrejtna lil-libnek il-għażiż. Għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħi d-nubiet tad-dinja u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb, il-misteru tal-ħasil ġdid fix-xmara Ġordan. U semmejt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemnu li l-verb tiegħek għammar fostna. U bl-Ispirtu Santu li niżel fuqu f'sura li tidher bħal ħamiema, kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u bagħtu jxandar il-bxara tajba lil-fqajrin. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajda ntennu lill-kobor tiegħek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dussija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni.
u rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokoltana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni u mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
kien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna tqarbinna mulej bid-doni Quddiesa li jogħġbok tatina. Fiċ-ċokontana nitolbu l-ħniena biex nisimgħu bil-qalb lill-ibnek il-waħdini ħalli nistgħu nissejħu wliedek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun, knisja dedikata lil Santa Katarina iżda minħabba l-porċissjoni b'oriġini antika li għadha ssir sal-lum fil-festa ta' San Girgor u li tintemm hawnhekk, il-Knisja saret magħrufa bħala il-Knisja ta' San Girgor. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ u nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-Quddiesa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà
huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Saħħa.